għal-min tixtieq titlob. Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Aziz Ġesu, jekk joġbok ikollok ħnina mill-familja tiegħi, għax inħossni tellifa fil-familja, għax kultant inħossni ma nafx se jiġri. Aziz Ġesu, huda fidejk. Nitolbu għal dawk in-nies li qegħdin ibatu u jmutu merqa fil-baħar biex il-mulej jagħtihom l-għajnuna. Nitolbu għal familja tiegħi minn għawdex. Nitolbu għal konverżjoni ta' tifla minn ħażabbar. Nitolbu għal familja minn għaxxar, speċjalment għaż-żewġ ulieda. Nitolbu għal persuna mill-mellieħa li għandu bżonn ħafna talb. Nitlob is-sema biex jimpenjani. Nitolbu għal familja tiegħi. Nitolbu għat-tifla Josette li hija marida mentalment u kattiva ħafna. Mulej Ġesu, tin is-sabar u l-qawwa biex nieleb l-uġieħ tal-panic attacks. Grazzi mulej tal-ħnina tiegħek miegħi u ma minnu bħali. Berikna l-koll. Nitolbu ħafna għall-tarbija li qiegħda ssibiju. Ġesu, nitolbuk sabiex tagħti l-fejqan lill-Marti, Carmena, waqt intervent li sejra tagħmel Mater Dei. Grazzi jew Alla. Nitolbu għal Francis ħabba raġunijiet ta' saħħa. Nitolbu għal Catherine għax għandha l-COVID. Nitolbu għat-tifel toħti għax għamel operazzjoni serja u huwa muġġuħ. Dejjem jitlob Ġesu tagħtinix iżjed milli niflaħ insofri. U jgħidlu Ġesu jiena nafda fik. Nitolbu għal dak ir-raġel li jinsab f'koma u għall-familja tiegħu. Nitolbu għal tifla ta' 9 snin li għandha bżonn operazzjoni urġenti. Kun magħha mulej, grazzi mulej. Nitolbu għal mara li għandha problemi fl-irkoppa u għall-raġel tagħha li bati bl-OCD gravi. Nitolbu għal persuna li għamlet operazzjoni u għadha f'koma. Nitolbu għal mara minn ħażabbuġ li tbati bid-depressjoni. Nixtieq nitlob għal ibni biex ikollu tarbija u għal hija li se jagħmel operazzjoni ħalli kollox ikun sew. Nitolbu għal ruħ ibni li l-ġimgħa 26 ta' Novembru għalaq sena u nofs li għadda l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu għall-irwieħ ta' Salvo Kassar, Angelo Kassar, Carmena Kassar u Ċettina Farrugia. Nitolbu għall-ruħ Joseph Mikallef minn Santa Lucia li miet fit 13 ta' Novembru tal-2020. Nitolbu għall-ruħ Giusy Sherry mill-Furjana li kien joqgħod taslima. Nitolbu għall-ruħ Carmelina Spina Ni D'Amico mill-Ħamrun li mietet f'Katania sena ilu. Nitolbu għall-ruħ Maria De Bono mill-Furjana u għall-familja Sherry. Nitolbu għall-missieri Abraham Kurmi li miet ta' 69 sena minn ħall-Qormi. Qatt minsi minn bintek Rina, żewġa Mario u nepotijiet Alizea u Denzel. Nitolbu għal Alfred Borch li ħalla din id-dinja fis-6 ta' Marzu tal-2004 fl-età ta' 69 sena. Nitolbu għal ruħ Alfred Spiteri minn San Juan li ħalla din id-dinja fit-8 ta' Frar tal-2020 fl-età ta' 80 sena. Qatt minsi minn Martu Agata u l-ħames uliedu. Nitolbu għal ruħ l-Aziz Andrew Zammit li miet fi Frar li għadda. Nkomplu nitolbu għalih sabiex jikseb is-saltna ta' Alla. Tifkira Aziza it-2 29 ta' Novembru feluq l-ewwel sena mill-mewt ta' Carmel S. Aquilina mill-Gargura. Qatt minsi għal dejjem maħbub minn Martu Josephine
u lidu Izabel u żewġa Richard, Kristin u żewġa Charles. Il-nepotijiet Enja, Julia u Kajra, ħutu bosta qraba u ħbieb. Se ssir qudisa t-tnejn 29 ta' Novembru fis-sitta u kwarta filgħaxija fil-parroċċa ta' San Bartilmew il-Gargur, b'suffraġġju għal ruħu. Raba ħbieb mitluba li attendu u jiftakru fih fit-talb tagħhom. Nitolbu għal Edward Arpa li mar jiltaqa' mal-mulej fil-15 ta' Diċembru tal-1998 fl-età ta' 78 sena. Nitolbu għal Emanuela Zammit li ħallitna fit-18 ta' Novembru tal-2008 fl-età ta' 89 sena. Nitolbu għal Giuseppa Bonnici li mietet fil-11 ta' Novembru tal-2014. Nitolbu għal Ruh Laziza ta' John Spiteri mix-Xewkija Għawdex li miet fil-23 ta' Awwissu tal-2021 fl-età ta' 65 sena. Nitolbu għal Maria Lourdes Vella li marret tiltaqa' mal-mulej fil-15 ta' Frar tal-2021 fl-età ta' 59 sena. Nitolbu għal Maria Maddalena Gatt li ħallit din id-dinja fl-20 ta' Awwissu tal-2021 fl-età ta' 85 sena. Nitolbu għal Mary Arpa li ħallitna fit-22 ta' Settembru tal-2001 fl-età ta' 78 sena. Nitolbu għal Paula Vella li marret tiltaqa' mal-mulej fit-23 ta' Ġunju tal-2014 fl-età ta' 79 sena. Tifkira Aziza ta' Robert Anthony Aġus li mar jiltaqa' mal-mulej fl-4 ta' April tal-2020 għat-minsi minn Martu Lizja u lidu żwieġhom nepotijiet u pronepotijiet. Nitolbu għal Rosjenna Tsoppardi li marret tiltaqa' mal-mulej fid-9 ta' Lulju tal-2010 fl-età ta' 26 sena. Għalmin tixtieq titlob. Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Ibatilna t-talba tijak b'SMS fuq 79 37 38 76 jew ċemplinna fuq 99 05 01 75. Jekk tixtieq tista' tibatilna kopja tas-santa ta' min tixtieq titlob għalihha. U fil-każ ta' anniversarji, żwieġijiet jew okkażjonijiet simili, tista' tibgħat ritratt tal-okkażjoni. Dan għandu jkun dejjem bil-permess tal-persuni involuti. Nirċivu r-ritratti minn għandek b-email fuq cenaklu@gmail.com jew WhatsApp fuq 79 37 38 76. It-talba tijak flimkien ma' ritratt jekk ikun hemm jiġu mxandra kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija. Għal min tixtieq titlob. Flimkien ma' faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik.